Il-pandemija uritna kemm l-ekonomija Maltija hija reżiljenti u kemm il-ħaddiema jħobbu verament xogħolhom. Dan intqal mill-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri waqt żjara fil-fabbrika tal-kumpanija lokali Maypole fiż-żona industrijali ta' Ħalqormi. Din il-kumpanija għandha 26 ħanut madwar Malta u Għawdex u tħaddem mijiet ta' ħaddiema. L-amministrazzjoni ta' din il-kumpanija faħret il-mod kif il-Gvern għamel diversi miżuri sabiex il-kumpanija kompli tgħaddejja u anke tara li tkompli tinvesti għal quddiem. Dan sostnieħ il-kap eżekuttiv tal-Maypole. Bdejna mill-bidunet tas-sena nieħdu ħsieb li nipproteġu l-impjiegi tal-impjegati tagħna għax dik kienet priorità biex qed jagħmel xogħlu. Naturalment kien importanti ħafna l-input tal-Gvern. Il-miżuri tal-Gvern favur l-industrija, favur il-ħaddiema kienu kruċjali biex aħna stajna nippjanaw minn quddiem biex il-ħaddiema tagħna kollha jibqgħu għaddejjin, ix-xogħol jibqa' għaddej u fil-verità kif spiċċajna s-sena b'mod pożittiv ħafna. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal kif il-miżuri li għamel il-Gvern kienu kruċjali biex ħafna ħaddiema żammaw posthom. Il-Ministru Xkembri qal kif fil-bidu għall-pandemija kien stmat li 50,000 ħaddiem kien se jitlef xogħlu, iżda b'ħidma sfiqa mill-Gvern dan ma ġarax. Il-Ministru Xkembri faħħar kif minkejja l-isfidi hekk kif bl-għeluq tal-iskejjel naqas ix-xiri tal-ħobs, il-kumpanija Maypole kienet innovattiva li ħarġet prodotti ġodda fosthom il-pannettoni li qed tmur tajjeb fis-suq f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Minkejja żmien ta' pandemija l-ewwel ħaġa li qaluli meta kif tħadd propju l-istabbiliment tagħhom nixtiequ nkellmu wara ħalli naraw kif ħankomplu ninvestu għandna pjanijiet oħra ħalli naraw kif inkomplu nkabru l-operat tagħna. U dan huwa s-sens li aħna rridu nkomplu waslu. Is-sena 2020 kienet sena diffiċli, sena ta' sfidi kbar għal kulħadd jekk hux gvern impjegati, ħaddiema, familji għal kulħadd. Però s-sena li bwiċċi minn quddiem ngħid li l-koll flimkien ġbidna ħabel wieħed u qegħdin nelbuha b'suċċess.